Fisem sħabi l-atleti nixtieq nirringrazzjawkom tal-li għamiltu l-ħolma tagħna realtà. Dan kien kliem iż-żagħżugħ Jayden Kassar li forma parti mit-tim nazzjonali tal-water polo ta' taħt 19-il sena fl-awgurazzjoni tal-ewwel pixxina ta' skala olimpika fuq ġewwa f'pajjiżna. Din il-pixxina li tinsab bis-Swit il-kumpless sportiv Bormla saret b'investiment ta' 14 miljun euro u ġiet inawgurata mill-Prim Ministru Robert Abela it-tlieta filgħaxija. Aħna l-atleti ikoll inħossuna fortunati li għandna pixxina li hija fost l-aqwa fil-Mediterran. Dan il-proġett għandu jħajjar u jressa iktar tfal u żgħażagħ minn tal-madwar għall-isports akwatiku. Din il-pixxina setejn biex ikun hawn aktar postijiet ta' taħriġ għall-atleti Maltin u mhux kulħadd irid juża il-pixxina tal-Qroq. Kassar qal li din hi opportunità eċċellenti hekk kif bħala atleti se jkollhom aktar fejn ikunu jistgħu jitħarġu. Sostna li l-atleti lokali issa mhux se jkollhom l-iżvantaġġ li kienu biss jitħarġu f'pixxina miftuħa u mbagħad barra minn xtutna jilagħbu f'pixxina indoor bħal din li ġiet inawgurata. Din se tkun ta' opportunità eċċellenti biex l-isports akwatiku f'pajjiżna jkompli jimxi l-qudiem u jkompli jitjieb ħalli jkun jista' jikseb aktar suċċessi barra minn xtutna. L-atleta żagħżugħ qal li permezz ta' din il-pixxina jistgħu jiżdiedu aktar programmi sportivi li jintużaw minn għaqdiet u skejjel fin-nofsinhar tal-pajjiż. Għalija personali li jien atleta u student min-naħa t'isfel ta' Malta u ħafna bħali hija ta' vantaġġ li jkolli inqas ħela ta' ħin biex immuru niġi lura mit-taħriġ tiegħi u nkun nista' nqassam il-ħin aħjar għall-istudju akademiku wkoll. Waqt din l-awgurazzjoni, il-Prim Ministru Robert Abela sostna li dan l-investiment jixhed il-prinċipju tal-ġid komuni li ħaddan il-Gvern immexxi minnu. Dawn huma proġetti xhieda ta' kif il-Gvern irid kontinwament jinvesti fil-ġid komuni. X'inhu huwa l-ġid komuni? Huwa dak il-ġid illi minnu tibbenefika s-soċjetà kollha u mhux il-ftit biss. U l-faċilitajiet sportivi definittivament huma sors ta' ġid komuni bħal huma dawk fis-saħħa u meta nitkellmu naturalment fuq l-edukazzjoni. Preżenti wkoll għal din l-inawgurazzjoni kien hemm ukoll il-Ministru responsabbli mill-Isport Clifton Grima u Mart il-Prim Ministru Lidja Bela.